Issa uffiċjali, il-PBS se jkollu chairperson eżekuttiv ġdid. Naf il-waqt li ġie firmat ftehim għal 5 snin li ġejjin li permezz tiegħu il-Gvern qed ikommetti kważi 30 miljun euro bħala parti mill-Public Service Obligation. F'stqarrija uffiċjali kien konfermati li chairperson eżekuttiv tal-PBS se jkun Mark Sammut illi skont il-Gvern għandu esperjenza fil-management, il-process reengineering u l-implementazzjoni. Il-ħatra ta' Sammut tfisser illi ir-rwol attwali ta' kap eżekuttiv ser jiġi emendat ħalli jkun jirrifletti din il-bidla. Nies fis-settur li kummentaw ma' Net News iddeskrivew dawn il-manuvri min-naħa tal-Gvern bħala farsa. Tkellmu magħna anke ħaddiema tal-PBS illi irrimarkaw kif iċ-chairperson il-ġdid ftit jidher illi għandu esperjenza fil-medja. Mark Sammut mhux isem ġdid kif fl-aħħar snin ismu feċ f'diversi stejjer illi rrapportaw dwarhom kmamar ta' aħbarijiet differenti. Fosthom rapporti dwar direct order ta' xejn inqas minn 100,000 euro illi kien ingħata mill-awtorità tal-artijiet biex ikun konsulent ta' James Piscopo, ex kap eżekuttiv tal-Partit Laburista. Intant, il-Gvern il-ħamis ħabar ukoll li Charles Dalli se jkun Chief Operations Officer inkarigat mir-riċerka u l-innovazzjoni.